dejjem tgergilli personali li tattakka il-fatija jabżu jajtu u l-ħos moħħi sa jixpakka il-ħosni sejjer nitġennen din il-ħajja lejlu nar għandi issa ġejja l-festa u rridek tbajjad lid-dar. Għattilat tal-sambajjatlek biex ma narax bil-geddu imma isli toqgħod ħdejja ħalli żomli is-sellu għaddijina pronta miegħek fit-teġibda titleb żmien kif ċallaqna ftit l-amara kemm del-kokroċ u wirdin. Michael Cannanini, oh, shut up,